Flip the Venue huwa miġjub lilkom minn Alberta u This Group. Flip the Venue jixtieq jirringrazzja lil Elfie's Hair Salon għax-xagħar u l-makeup ta' Sera, Elizabeth ta' Franki, This Group għall-ħwejjeġ ta' Sera u Vortex għall-ħwejjeġ ta' Bjorn u Damien. Qed tippjana biex tiċċelebra xi festin speċjali jew forsi għal xi raġuni sfortunatament ma ċċelebrajtx. Mela llum wasal il-waqt li tiċċelebra u se nurruk kif se torganizzah bi stil oriġinali. Nilqawkom għal programm ieħor Flip the Venue, is-serje li tippreżentalkom metodi u stili differenti ta' kif wieħed jista' jiċċelebra xi festin tiegħu. L-avveniment tal-lum huwa festin għal-raġel feluq l-40 sena tiegħu. It-tema se tkun purament maskili. Kif se naħolqu din id-dera llum hija diffiċli imma se naħdmu fuqha. Ħanoħolquha b'kuluri klassiċi, niżġiet u materjali li jikkumplementaw lil xulxin imma waħedhom jispikkaw ħafna wkoll. U nagħtu l-lok lill-mistednin igawdu il-vista spettakolari ġifieri ma rridux li d-dekorazzjonijiet ikunu overpowering għax il-vista waħedha hija dekorazzjoni bellezza u ħaġa li n-nies jistgħu japprezzaw. Illum l-esperti tiegħi u jien ninsabu fuq bejt veduti ta' barra minn hawn, kif jgħidu bl-Ingliż $1 million view, u għalhekk ejja ħaniċċelebraw u norganizzaw party. Qabel ma nibdew il-flip tal-lum, ejja nsiru nafu iżjed dwar dan il-post, il-lokal fejn qegħdin u l-faċilitajiet li joffri. Il-post tal-lum jinsab metri l-bogħod mill-bajja tal-Balluta tul il-promenad tranquilla tal-baħar fil-belt Biżla u Kosmopolitana ta' San Ġiljan f'Malta. Wieqaf għoli u gburi dan il-post jaqgħad seħer, lussus u spazji ispirati mill-wirt tal-Balluta, minsuġa mad-diżinn kollu b'mod kontemporanju. Din il-lokanda reġgħet infetħet dan l-aħħar wara renovazzjoni ta' €30 miljun u hija eżempju perfett tal-lussu modern li jingħaqad biex jikkumplementa l-arkitettur tas-seklu 19 b'waħda mill-istrutturi ikoniċi u l-eqdem fiż-żona. Tipprovdi firxa vasta ta' spazji versatili għall-avvenimenti, tiġijiet u iklit ta' klassi, inkluż bejt ġdid aċċessibbli b'vista spettakolari fuq il-bajja tal-Balluta u l-Baħar Mediterran, f'waħda mill-aktar lokalitajiet infittxija f'Malta. Nintroduċu lil Bjorn, b'25 sena ta' esperjenza fl-arti tal-fjuri. Bjorn huwa l-espert tal-fjuri ta' Flip the Venue, rebbieħ ta' diversi premi u għandu portafol impressjonanti ta' klijenti. Bjorn jissupplixxi stabilimenti fejn isiru t-tiġijiet u ristoranti rinomati f'Malta u f'Għawdex. Nintroduċu lil Damien li għandu esperjenza mondjali, l-espert ta' Flip the Venue fil-qasam ta' dekorazzjoni u l-maniġjar ta' proġetti. Għal Damien u t-tim tiegħu l-ebda proġett mu kbir wisq. Fil-fatt, aktar ma jkun kbir l-avveniment, aktar aħjar. Damien jaħdem fuq proġetti kbar mhux f'Malta biss, imma anke internazzjonalment. Kważi tista' tgħid li m'hemm l-ebda proġett li Damien mhux kapaċi għalih. Sera hija planner ta' avvenimenti lussużi u tispeċjalizza f'tiġi stravaganti u ċelebrazzjonijiet ta' klassi. Mill-2001, Sera u t-tim tagħha ippjanaw, organizzaw u wettqu aktar minn 1000 avveniment u tiġijiet. Sera għandha għajna sbuħija, impenn għall-perfezzjoni u talent għad-dettall. It-talent ta' Sera matul is-snin attira anke klijenti notevoli u ta' fama internazzjonali. Bjorn u Damien nilqakom għal darba oħra fuq Flip the Venue. Nirringrazzjakom tal-kapaċità u kreattività tagħkom. Issa llum kellmuni naqra tax. Meta nkunu hekk qed nagħmlu l-intro l-ekstra nħossni Damien qed nitkellem. Tilax titkellmu. Thank you Bjorn, ma tasalsik xi ħaġa, idħol int wajdli u waqqafni lesta li nieqaf jien tajjeb. Naħseb għandna nibdew billi noħorġu l-pjan. Sewwa, u nixtieq nagħmel lażiet interattiva llum ħan nitkellmu skont il-pjan u ngħidu kif ħdimna bih tajjeb. Mela. Kif nagħmlu dejjem is-soltu, irresqu l-kaxxa minn hawn, jien niftaħ iċ-ċoff.
Loni deb, eżatt, issa. Ħanniħida min-nofs. U hawn għandna il-pjan tal-lum issa. Għandi ngħid xi ħaġa mill-pjan ma tantx tista' tara eżatt xejn jiġri llum, naħseb irridu nispjegaw iżjed immiżjed minn hekk insommuha sorpriża. Ħanintroduċi x'inhu festin għal persuna ta' 40 sena u maskili. U il-parti huwa l-mitruħ. Mela, ibda Damien. Il-tema bħala kuluri di darba kienu deb, iswed, bronz, ġviri tal-kuluri li jmorru ħafna ma' xulxin. Għazinna amara kollha li tikkomplementa l-istil kollu. Industrijali, di Il-tema hija industrijali ħafna, ġifieri meta telespettaturi se jaraw it-tip ta' mwejjed. Mwejjed huma tal-ħadid għandhom wiċċ iswed, krejajna stools li huma zokk kbir ta' siġra ħallinjam stil rustku fuq l-injam. Għal-coffee tables u Coffee tables, eżatt, il-sofanijiet huma l-istess bħala kuluri imorru ħafna mal-iswed u mal-deb. Ma ngħidux kollox, ngħidu biss, però ħalli ovvjament jarawha tiżvolġi. Għandna foto backdrop oriġinali ħafna, di kienet idea tiegħek u xogħol inkredibbli mit-tim u l-ħaddiema tiegħek, imma inħalluha dik iżjed għall-flip. Hawnhekk Bjorn ħallejnik barra fl-istampa llum. Imma u raġuni għalfejn għajdilna. Mela, kif ġadna huwa event ta' raġel, allura poġġejna fjuri ġast biex nagħmlu id-dettal finali. Eżatt. Flas li għamilna xi ħaġa oħra wkoll biex nilqgħu il-mistednin, ma msajdu aktar issa mbagħad. Iġifieri mhux li tħalli l-fjuri totalment barra, x'jiena nħobbhom ħafna l-fjuri forsi għax femminili, imma jiena li jagħtu dekorazzjoni. Hemm mod ukoll kif tagħmel l-affarijiet l-oħra. Kollox U ħannuruh illum kif id-dettall jista' joħroġ minn flok fi fjuri jista' joħroġ f'affarijiet oħra tajjeb. Ok, naħseb aħjar nifquha ma nagħtux ħafna suġġerimenti minn qabel u ma nagħtux ħafna informazzjoni ħalli t-telespettaturi jaraw dil-flip sabiħa kif żvolġiet. Kellna l-emmulaw naqra ntoppi imma dik nagħmluha iktar tard fil-closing. Mela ħanħallikom ħataraw il-bidu tal-flip tal-lum. Llum qegħdin fuq dan il-bejt sabiħ, b'vista verament sabiħa, għandi miegħi il-Damien u l-Bjorn, it-tim tal-produzzjoni tagħna li nagħmlu s-setup flimkien, naħdmu d-disim flimkien u noħorġu r-riżultat fl-aħħar ta' dan il-flip. Għandna kollox lest, il-bejt kien vojt, ġifieri ma kellna bżonn batlu xejn. Ħanibda il-ħin u ngħaddi naqra Damien u Bjorn ħalli jispjegawna kif ħanibdew il-proċess. Mela l-ħin bdejnieh. Bażikament hawnhekk ħanarmaw ħajt li ħajkun bħala photo wall u għandna tip ta' ħajt li huwa differenti mill-ħitan normali li narmaw. Ħajkonna bar li ħajkun dik in-naħa li ħajala l-erja tal-bejt. Għandna xi amara hawnhekk fin-nofs li hawn ukoll amara nara differenti mis-soltu. U għandna DJ hemmhekk li ħajkun elevat fuq stage u ħajkollu cladding apposta li komplementa il-tema wkoll tal-lum. Għandna naqra biċċa xogħol għax biex titla' bil-lift tistenna l-lift tila u nieżel hemmhekk se naħlu ftit ħin, imma huwa bżonn jus. Bjorn, illum kif għadna anka fil-bidu ma tantx hemm fjuri involuti għaliex għax illum huwa parti ta' raġel ta' 40 sena. Però Nagħlqu żewġ strutturi fl-intrata okay. li ħajkunu bħala welcome u ħannu jkunu fihom statement ma jom fushom ġifieri. Eżatt. Ħajkun ix-għalfejn bagħad nimlew kullum kien bil-fjuri. All right. Bagħad nagħmlu xi ħaġa żgħira fuq l-imwejjed. Tajjeb, u daw id-dekorazzjonijiet żgħar importanti għax id-dettall huwa kollox. Jaqgħad kollox.
u billi u okkażjoni hija okkażjoni fil-għaxija, importanti li jkollna dik l-element ta' xemat, ta' dawl u hekk. Ħanħallukom hawn għax aħna ħanibdew il-produzzjoni gas down. Madon! Oh my God! Okay. No worries. Nsolvu għal-problema. Imma nistgħu naqalawhom wara l-bar. Jaqgħu l-ajruplani ta' Isma' namlu ponda u b'effett qudiem il-backdrop. Daw l-affarijiet ma jiġux spiss, però huma parti mix-xogħol. Qed nitqu naqra, mhix daħqa, verament, ma aħjar nitqu milli nibku, mhux vera. Issa nsolvuha u ovvjament ikollna insolvu. Eżatt, għax dan huwa mhuwiex imwaħħal. Kellna naqra hiccup. Paċenzja, u parti mix-xogħol. Flip the Venue jixtieq jirringrazzja lil Nurikom xi ħaġa. Data! Rajtu għat-toqba qabel? It-toqba ma dix teżisti. Tara magic. Mela biex intikom naqra update se tiġri, it-tim ta' Damien diħlin bl-affarijiet, ara tarawhom għaddejjin, u Bjorn qed jeħles l-istruttura li għandu llum ta' hawnhekk. Ħalli kif il-esti di section tkun magħluqa kemm nagħmlu t-tapit fl-aħħar biex nifirxu l-entrata. Xogħol manwali jieħu żmien dak li tella l-affarijiet u għaddejjin ħafna rġiel għaddejjin itellaw u mbagħad jarmaw u nkunu u nibdew it-taċis żgħar. Mela, illum qegħdin hawnhekk fuq dal-bejt tal-lukanda, l-avveniment illum huwa għal-raġel, allura l-istil ħajkun moskili. Għal-arranġamenti għażilna ċkuk biex noħolqu dak l-istil naturali kemm jista' jkun u l-orkidej ħirġin minnhom biex ovvjament noħolqu dak l-statement biex kif tara l-ewwel ħaġa inti qabel tidħol għall-riċeviment tkun ġaħad dak il-fil tal-event. Kull ma ħanagħmel jiena minn ħadd tiegħi llum huwa żewġ urni kbar fl-intrata biex jilqgħu l-mistednin. L-urni huma solid gold u anke l-kolonni tagħhom li huma sempliċi ħafna biex jidħol mal-istil u mal-komplement li ħajjoħloq Damien. Qabilnihom ma' l-amara li ħajġib Damien ukoll biex kollox ikun jaqbel mill-bidu sal-aħħar. It wouldn't be a
men's party without some men's fashion. And to discuss what it means to dress evening smart, we have with us on the show Sam. Sam, our menswear expert, has lived most of his life overseas, and as I always like to mention, how lucky we are to have him attend some of our episodes with his vast international expertise and the crazy travel itinerary. So with pleasure, I welcome Sam to the show. Thank you, Sam. I managed to find you in Malta for a snippet of days so that you could come and have this chat with us. Thank you very much for having me again. It's a pleasure to be here and look forward to discussing Evening Smart. Yes, so evening smart is the topic today. What does dress smart evening mean? Evening Smart is essentially halfway in between smart casual and black tie. Okay. So you're essentially dressing for a party event, a nightclub, in this case a 40th birthday, and it's about finding a mix in between the two. Not too high formal for an evening event, but also not too casual. Okay. So as the host, or in this case the birthday boy today, how can someone stand out without overdressing? Obviously, this is dependent on the character. Some people would want to stand out and wear something very loud and ostentatious, etc. But if you wanted to do it in a more understated way, I'd either go for a very clean, mixed composition suit, worn, open shirt, and potentially, if you wanted to be a little bit daring, with ankle socks and tassel loafers. Or if you wanted to be a little bit more outlandish than that, you could go for dark denim, suede slippers, white shirt, open collar, and then I'd recommend at the moment, for example, velvet dinner jackets are really in, and you'd wear a velvet dinner jacket with the white shirt and the dark denim, potentially maybe a pocket square. It's about picking the main items of the outfit. Obviously, in this case, for a gentleman, it's normally the jacket or the shirt, and ensuring that one, you're comfortable, but two, it's different to the norm of what people are wearing. So you can have prints and paisleys and loud designs. It very much depends on the wearer. Maybe a touch of colour as well, no, Sam? Colour always, although colour is dependent on the wearer and how bold they want to be. I mean, we talked about a velvet dinner jacket. Right now, it's all about deep forest greens, and if you saw, you know, the recent Bond movie, there was a wonderful sort of burgundy or burnt purple as well, which was also very good. It's very much dependent on the person who's wearing it. So, let's say somebody has put on some extra kilos, right? And they still want to look good, but how can they go about it to still feel comfortable? I know this is a tricky question a bit, but there are ways and means, no, for somebody to still feel confident. For example, someone who's put on weight should never wear horizontal stripes. Wearing a pinstripe on a suit when you've put on a little bit of weight actually gives the visual sort of silhouette of someone a little bit longer, so taller rather. So that's one way. Plus size clothing is coming back, so there is a move. We were talking about this in the last episodes of baggy, but there's nothing wrong with having a little bit more room in your outfit if you're not feeling too comfortable about your weight. Go for a slightly bigger size. Always pay attention to the silhouette so that it's not too boxy. But sometimes, you know, fit and comfort are just as important as the overall look. How can a man dress to impress? I mean, ladies, it's easy. But how can a man do this? Well, before the man gets dressed, I think they need to take more attention to the grooming element. So try and have a distinct hairstyle, try and, you know, make sure that your beard or your moustache, if you have one, is groomed appropriately. We talked about accessories last time round. Silhouette is hugely important, so understanding your body shape and the fit that the clothes are going to have on you. And then making sure that whatever you do it with confidence. So it's more important to leave confident, I think, as well. If you're not happy with that, you're not going to have a good evening out of it. Weather. So sometimes weather is unpredictable, you know. So it could start off as a nice day or evening and then maybe gets very chilly. How can we think ahead about this? Because a lady, easy. Take out a shawl, and if you feel cold, the shawl does the trick. But how can a man have this backup? It's all about layering, so let's start with that. I mean, my best friend is a very simple quilted blue gilet, which can be worn over a shirt, over a t-shirt, and under a jacket with these smart casual looks. It's sleeveless, so it's not uncomfortable to wear. Can be worn with suiting or separate jacketing and chinos. And it doesn't actually make the look informal. It keeps a certain element of formality. The Italians and the Scandinavians actually pioneer using these gilets underneath tailored looks and even coats.
So obviously here in Malta we don't wear long coats as much as they do overseas, but it's also wearable with a long coat. Excellent. I didn't know this, so I learned something new today. And it's important that people know about it, because sometimes when you say a gilet, people think it's very thick and puffy. bulky, and how am I going to wear it under the suit jacket? But actually, they're made on purpose, quilted to be thin. Exactly, intentionally so. Excellent. Okay, a little bit of a last tricky question today, Sam. So let's say somebody is an introvert, right? But they still want to look good. How can they go about it? I know it's a very generic question, so you must be asking, what does she want out of this? I just want to show, like, when somebody is shy to maybe wear that velvet jacket, but how can he still look good and feel comfortable? You know, it's a good question. I mean, there are a number of ways. If someone needs specific help with the initial outfit selection for their character type, one can go to a stylist, for example, a personal stylist. Now, a lot of modern concepts, whether it's department stores or retailers, are offering that service. Personally, I get a huge amount of inspiration from social media. So there are a lot of platforms which are following a lot of influencers, trendsetters, the big sort of fashion calendar. And often I personally take inspiration from looks which I see on others. And that applies for actual garment types, it applies for color, it applies for the accessories that we've been speaking about. And then they can mix and match. So maybe they like a shirt from something. Yeah, always. And once you build up that snowball, that momentum, and you get confident, whether it's through the stylist or through social media, and you go to the event and you feel really good about yourself, it starts to become more natural. Thank you very much, Sam. Our time is up, but it's always a pleasure to have you on the show. And it's important, I think, that we talk about menswear, because sometimes it's forgotten. But it's a whole world out there that is very important. No, totally. I mean, it's something which we spend a lot of time and attention trying to put across to the marketplace. It's a personal passion, and if I'm able to impart just a little bit of know-how and knowledge and confidence, then it's a job well done. And you're managing. Thank you very much, Sam, for coming on the show, and we look forward to having you on many other episodes. Thank you. One, two, three. Funky beat. Hip hop. Now, two coffee tables. Because this is a passageway. L-areas ħajkunu mqasmin so temi differenti, ġvi ma li se jitlu n-nis se jkun hemm area fej jipoġġu bil-qeda bis-sofanijiet, u mbagħad se jsibu DJ, u mbagħad ħajkun hemm ħajt fej jieħdu ritratti, u mbagħad hemm area oħra ta' seating.
Fin-nofs bejn dawn l-areas kollha hemm xi high tables bl-stools fejn in-nies jistgħu joqogħdu fil-kumdita tagħhom. U mbagħad fl-aħħar biċċa se jkun hemm il-bar fejn in-nies jistgħu joqogħdu jew bil-wieqfa jew bil-qiegħda wkoll igawdu l-veduta li hemm. Photo wall tal-lum huwa tqil ħafna. Allura għandek bżonn il-weights, wara sandbags, l-affarijiet li jżommuh f'postu. Meta inti qed tqabbad il xi ħadd ara li jaħdem professjonali, ara li jafu x'qed jagħmlu għax il-physics mhix xi ħaġa ta' xogħli, hija xi ħaġa ta' min qed jarma li għandu il-kapaċità u jaf kif għandu jarma. Dik importanti ħafna, health and safety tkun hemm mill-armar sal-aħħar tal-event. Mela kif qed taraw kważi nasatej, però l-armar kważi lest, ħajbdew jissettjaw il-bar u aħna ħanamlu l-finishing touches. Jiġifieri naħseb għadna fil-ħin taċ-challenge li nistgħu nilħqu. L-areas ħajkunu mixture differenti bej modern u stil retro, ġifieri għandna sofanijiet li huma Chesterfield sofas li huma ta' stil wieħed, imbagħad għandna imwejjed baxxi ma' sofanijiet li huma b'wiċċ ta' ħġieġ, għandna dan il-ħajt ta' ritratti id-dawl ħajkreja ħafna dellijiet sbieħ. U l-bar speċifikament għandu xena pjuttost moderna sa kif ħataraw għandu isu piramidi tridimensjonali li huma sprejati kollha b'kulur id-deb. L-istil tal-lum huwa li bl-Ingliż ngħidulu industrial. Issa l-industrial ifisser naqra cold, mhux cold, imma tuża iżjed it-tessuti, ġifieri l-injam, il-ħadid, mhux romantiku. Għalhekk huwa perfett tal-lum. X'aħna rridna noħorġu okkażjoni maskili fl-istess ħin sabiħa, għalhekk aħna morna ġo stabiliment ħadna ħafna dekorazzjonijiet minn hemm biex nuru kemm tista' tagħmel differenza meta tarma b'daw it-taċ iż-żgħar. Inżommu dejjem fit-tema tal-kuluri u noħorġu element iżjed komplut. U hekk bdejna l-finishing touches. Issa ovvjament jien għandi tim kbir ukoll, jiġifieri lestu l-aħħar affarijiet nistgħu kollha flimkien ħalli mbagħad inkunu lesti minn kollox. Flip the Venue jixtieq jirringrazzja lil
Għar-rokna tal-mistednin illum għandi miegħi lil Bjorn, espert tal-fjuri u dekorazzjonijiet għal iżjed minn 25 sena. Sintendi, Bjorn u t-tim tiegħu huma fost l-esperti tal-Flip the Venue. Imma llum xtaqt nidħol iktar fil-font u dettall miegħu. Mhux niddiskuti l-fjuri biss, imma anke l-affarijiet in ġenerali, dekorazzjonijiet kif imorru mal-fjuri. Mela, Bjorn, nistidnek fuq il-programm isek qatt ma tkun hawn insomma, imma illum inti fukat bil-mistoqsiji għax nixtieq nagħti iżjed pariri għal min segwina mid-dar għal kull tip ta' okkażjoni. Mela, fjuri, naħseb li taf li jiena nħobbhom ħafna. Mela jiena l-kulħadd ngħid li kienet idea tiegħek di li fit-tiċ tiegħi għamilt li 2008 wardiet. Wan għax inħobb il-ward u għaliex għax iżżewwiġt fl-2008. Sewwa, di idea tiegħek kienet. Ovvjament jiena ġbitni immens u ħadd gost għax kelli kaskati ta' fjuri fil-ġurnata. Però ma jfissirx li l-kwantità hija l-importanza ta' kollox. Eżatt, dik dejjem. Iżjed xi kultant kwalità jew xi jridu l-klijenti. Mela, l-ewwel mistoqsija li x'inhi l-ewwel ħaġa li għandek bżonn tkun taf mingħand il-klijent meta jiġi għandek l-ewwel darba. Issa u x'għall-party, u x'għall-festin, u x'għall-engagement, u x'għall-tiċ. Tkun xi tkun l-okkażjoni. L-ewwel ħaġa li tkun taf x'inhi l-okkażjoni. Ovvjament għax kull okkażjoni għandha stili differenti għaliha. L-istil ukoll importanti li dak ġament inti tibda taraħ ukoll mill-klijent. It-tip ta' klijent li jkun speċjalment meta jkun tiġijiet, kull tiġ huwa differenti, kull tiġ li nagħmlu huwa tiġ differenti. Qatt ma nagħmlu l-istess wieħed. Anke kjur fotokopja ma teżistix żgur, għax kull klijent hija differenti u tirrifletti l-klijent. Kull okkażjoni għandha tkun tirrifletti il-klient. U t-tema mal-klient. U t-tema ovvjament tkun taqbel ukoll ma' Mela, tema, stil u l-okkażjoni. U l-okkażjoni, dawk huma l-tliet affarijiet importanti. Ġifieri mingħajr dik l-informazzjoni. Dik hija l-ewwel bidu tal-informazzjoni. Ngħaddi għat-tieni ħaġa. Taqbel miegħi li t-tieni ħaġa importanti hija l-budget. Hija ħafna. U għaliex? Spjegali. Mela, importanti li jiena l-ewwel ħaġa nsaqsi t-tieni ħaġa saċ hija x'budget għandkom għaliex hemm ħafna modi kif tistgħu nagħmlu l-okkażjoni sabiħa u kif tixtieq inti, però ovvjament jekk inti tixtieq ċertu affarijiet ikollok ċertu budget għalihom u jekk inti tixtieq jekk ikollok ċertu budget importanti li nżommuh ukoll għax mhux kulħadd ikollu l-istess budget. Mela jekk m'hemmx budget kbir, tista' tuża fjura simili. Tuża żjed minn dik, le? Dik dejjem tgħin ħafna wkoll. Mela, x'tip ta' fjuri jintażlu? Nistgħu nużaw tip ta' fjura is-sena kollha? Hemm fjuri jkunu dejjem available, bħal roses, ħafna fjuri jkunu available, però mbagħad hemm ċertu fjuri partikolari li mhux tal-li jista' jkunu available ma mbagħad titqgħod attent kif tużhom għax anke t-temp, pereżempju t-tulipani, ma nistgħu niżaħħa fl-aqwa tas-sajf għax ovvjament tmut, tinfetaħ, jiena dak huwa l-parir dejjem li nagħti meta xagħti saqsi għal ċertu tip ta' fjuri li mhumiex tajbin u kapaċi fi sħana. U l-peonies. Peonies huma ħafna jistaqsu u hemm l-istaġun għalihom ukoll. Ġifieri importanti li jkun hemm plan B. Mela, dan huwa l-eżjed ħaġa li tixtieq imma plan B jekk dil-fjura għax fjura hija ħaġa ħajja. Eżatt, u jista' jkun ukoll jinqala xi ħaġa u dil-fjura ma tibqax jew ma kienx hemm produzzjoni tagħha daqshekk. Eżatt. Ġifieri dawn jiena dejjem inħobb li l-klijent intih dak iż-żewġ għażliet biex just in case waħda mill-fjuri li jkun għoġbu ma tkunx available jkollu l-fjura l-oħra li tixbaħha kemm jista' jkun. Tiġi backup tagħha. Eżatt. Mela, il-fjura skont l-istaġun għadnija u l-fjura skont il-budget importanti. Importanti ħafna. Fil-fatt, Bjorn, kif taf jien dejjem inħobb nagħti dal-eżempju, orkidea u ronfla. Żewġ fjuri sbieħ, però l-budget tagħhom huwa totalment differenti. U jintużaw għal okkażjonijiet differenti wkoll. Jiġifieri mhux kull fjura tajba għal tiċ, jew kull fjura tajba għal. Din nerġgħu morru għall-istil ta' klijent ukoll. Hemm klijenti jogħġbuh ir-ronfol, hemm klijenti jogħġbuh il-wart, hemm klijenti jogħġbuh l-orkidej. Ovvjament skont x'jogħġbok mbagħad hemm il-budget. Is-staġuni kollox jinaqas flimkien kif qed nitkellmu issa. Pass, jiġifieri importanti minn qed isegwina. Dawk huma l-ewwel informazzjonijiet li jkollna bżonn biex nibdew nibnu
l-istil u kollox. Ġifri minnet isegwina d-dar importanti jkun jaf li kollu il-budget Il-budget. list, il-tema, Tema. l-okkazjoni u z-żmien tas-sena. Eżatt, dak importanti wkoll għax ċertu tip ta' fjuri ovvjament mhux dejjem ikunu available. Issa ħaneqleb malaj fuq il-flip tal-lum, kif taf ma milniex ħafna fjuri, imma il-ftit li għamilna jiena tal-idea li kienu importanti wkoll. Kienu biżejjed ukoll għall-istil U x'għamilt eżatt? tal-okkażjoni. Għamilna arranġamenti fl-intrata u li ħloqna statement bihom, għax minnhom daqsxejn differenti mis-soltu u kbar. U bad ċaġa żgħira fuq l-imwejjed biex nagħlqu dak id-dettall żgħir mal-komplement ta' l-aċċessorji kollha li ntaż. Kemm importanti li daw id-dekorazzjonijiet ikunu inklużi biex tagħmel tema differenti, għax illum kellna x-xemat użajna parti mill-kreazzjoni tiegħek u ta' Damien użajna anke supplier ieħor biex itina iżjed dekor u iżjed dettall. Eżatt, possibbli li Ikollok maħżen fuq maħżen affarijiet. Eżatt, allura dejjem ikollok tajjeb li jkollok għajnuna minn suppliers oħra wkoll biex inti tażel speċjalment. Eżatt, collaboration, speċjalment ikun hemm ċertu disin bħal tal-lum partikolari. Bjorn, grazzi, jiena Grazzi xtaqt inti. nagħti idea ġenerali anka bażika x'għandhom ikollhom ippreparat qabel ma jmorru għand xi ħadd tal-fjuri, xi ħadd tad-dekorazzjoni u anka nagħlaq ftit fuq it-tema tal-lum. Grazzi ħafna tal-ħin Grazzi tiegħek, inti. Bjorn. Lesti satej u 45 minuta. Bizbrix, għax 15 minuta ma tantx kien baqalna. Imma kuntenta ħafna għax irnexxielna hawnhekk hawn Damien miegħi għalija il-photo wall tal-lum huwa oriġinali ħafna u nixtieq ngħid li di kienet idea totalment ta' Damien. Għajdilna Damien, faċli tagħmlu dal-ħajt? Sempliċi ħafna biex tagħmlu ma huwa komplikat immens. U maħdum bl-idej? Maħdum bl-idej. L-effett tiegħu li jkun kollu kif tajt, kollu qed random kif ilu magħmul. Għax issa meta nixalu dwar, issa joħroġ iżjed it-texturing tiegħu. Anka l-fatt li l-applighters is-soltu naħbuhom aħna, illum maħbejnihom x'għax dan huwa industrial field. Jiġifieri illum kollox qatt kif ridna, però this is a work of art, Damien proset u l-nies tiegħek li taħdmu l-affarijiet daqshekk dettall u sempliċi. Ngħidu d-dettall kollox. Sabiħ huwa perfett għat-tema li kellna llum. Inħallukom hawn u l-flip lesta.
Is-setup tal-lum urina kif b'elementi u disinji tajba wieħed jista' jbiddel id-dera ta' post battal. U Damien u Bjorn hawnhekk qed nagħlqu l-programm flimkien bħas-soltu u aħna dejjem ngħidu li nħobbu nagħmlu id-debriefing. L-ewwel mistoqsija, irnexxielna fi 3 sigħat iva jew le? Hija minnija f'satej u 45 minuta. Kważi, xifer il-3 sigħat. Imma rnexxielna. Bjorn ma konċaw għax inti kont lest minn xogħolok. Ma tantx kellha f'najja. Attenzjoni ta' 3 sigħat ma ħassejtix daqshekk, imma Damien sal-aħħar għal darba iva. It-tieni mistoqsija li dejjem insaqsu hija xi tbiddil li ma kienx mistenni. Kellna naqra llum mhux. Kenna xi intoppi żgħar ma affarijiet normali li jiġru. Jien naħseb li jekk il-ħajja tkun perfetta, ovvjament li mhux possibbli. Meta taħdem umanament, hemm il-ksur, hemm l-element tar-riħ. Għalija llum ma nafx intom imma għalija il-problema tar-riħ kienet ikbar minn kollox. Għaliex? Għax aħna ħadna deċiżjoni dolodu biex. Konna nafu bih ir-riħ. Eżatt, però meta tkellimna dolodu aħna tlieta, kien importanti li nieħdu deċiżjoni għal-ħin tal-parti. Eżatt, dak l-importanti mbagħad. Allura konna nafu li l-riħ se jieqaf. Konna nafu li fil-għaxija nissa jkunu komdi. Maħna kena naħdmu friħ fuq briħ kbir fi 13 solar il-fuq mill-bahar, ġifiri. Faktin daħħaltom ġewwa sa' Eżatt, dejna nimprovajzjaw kif jgħidu bl-Ingliż, we had to literally work around the wind. Mela u rriħ dinnaħa nresqu. Ġifiri jina għalija naħseb dak li ma kienx mistenni, jew inkunu nistennu imma illum kien naqriżiet mhux mistenni mis-soltu. Meta nħarsu lura konna nagħmlu xi ħaġa differenti. X'taħsbu? Għal darb'oħra kont kuntent ħafna bil-kombinazzjoni tal-kuluri kif ħarġu. Kont kuntent ħafna bis-setup u l-textures u d-dettalli hemm d-darba wkoll huwa importanti ħafna. Illum id-dettall kien totalment differenti mis-soltu u mhux pas-soltu noħorġu il-gost bil-fjuri. Vera, kif għadna right through, illum iżjed kien bl-elementi. U dak mhux faċli wkoll, U kellna nżidu ħafna x'il-post huwa battal. Il-post minn Blank kważi canvas. Ġifieri. Jiena kontenta ħafna, kontenta li intom kontenti wkoll għax di kienet naqra diffiċli, mhux diffiċli, kienet naqra diffiċli għax post vojt, allura tkun kreattiv u tikkrea ħafna affarijiet differenti. Nħobbuhom iċ-challenges u nexxilna wkoll. Mela, nagħlaq il-programma u nirringrazzjakom tal-li dejjem tkunu miegħi tal-paċenzja ta' kollox u narakom il-programm li jmiss. Nirringrazzjakom li kontu magħna din il-ġimgħa wkoll fuq il-programm Flip the Venue. U qabel ma nħallikom nixtieq infakkarkom biex ma tinsewx tiċċekkjaw il-paġni soċjali Flip the Venue għal dettalji u l-kompetizzjonijiet sbieħ li għandna. Insellmilkom u narakom ġimgħa oħra. Grazzi. Flip the Venue huwa miġjub lilkom minn Alberta u Tiz Group. Flip the Venue jixtieq jirringrazzja lil Elfie's Hair Salon għax-xagħar u l-makeup ta' Sera, Elizabeth ta' Franki, Tiz Group għall-ħwejjeġ ta' Sera u Vortex għall-ħwejjeġ ta' Bjorn u Damien.